L-istaġun sajfi u turistiku f'Għawdex se jkun wieħed simili għal staġuni oħrajn qabel ma faqqet il-pandemija. Dan żvelaħ il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawdexija għat-Turizmu Joe Muscat li ma' One News spjega li din il-gżira qed tesperjenza influss ta' Maltin u anke turisti li ddeċidew li jqattgħu btala f'Għawdex. L-andament turistiku huwa wieħed ta' hope ta' fiduċja fil-futur u nemmnu li dan is-sajf ser ikun sajf pjuttost jixbaħ is-siju fil-li aħna imdorrijin bihom. Saħaq li Għawdex jiddependi wkoll mit-turizmu lokali, fejn Maltin stess jippreferu li jqattgħu lejlja aktar f'waħda mill-postijiet ta' akkomodazzjoni f'Għawdex. U għatenna li bosta Maltin li għandhom proprjetà f'Għawdex xorta jgħinu r-rota ekonomika d-dur e kif dawn jonfqu flusom fl-istabbilimenti u ħwienet f'din il-gżira. It-turizmu f'Għawdex mhux ibbażat biss fuq it-turizmu barrani, imma għandna segment importanti ħafna għall-gżira u ċija it-turizmu domestiku. Dan ukoll huwa suq illi f'din il-pandemija nistgħu ngħidu li sibniħ ta' sosten u li mitiga ħafna s-sitwazzjoni drastika li ħolqot il-pandemija, mhux speċjali meta ma kinux qegħdin jiġu turisti minn barra. L-Assoċjazzjoni Għawdexija kienet laqgħet il-fatt ukoll kif pajjiżna bdew jaslu turisti mir-Renju Unit li huma kompletament imlaqma e kif is-suq Ingliż huwa wkoll kruċjali għal Għawdex. Aħna għamilna servej fost il-membri tagħna fil-bidu ta' Ġunju kien qed juri li 37% tal-bookings għal dawn l-erba' xhur li ġejjin kienu mir-Renju Unit. U allura kien inkwetanti ftit li dak iż-żmien ir-Renju Unit kien għadu ma nkludix il-Gżejjer Maltin fuq il-lista l-ħadra. Imissa li qegħdin hemm ifisser allura dawk il-bookings li għandna il-maġġor parti tagħhom ser jiġu rrealizzati. Joe Muscat hemm jgħid kif grazzi għal vouchers tal-mitt-euro kif ukoll il-vouchers li nataw lit-turisti biex iżuru lil pajjiżna, is-settur turistiku f'Għawdex kompla jingħata spinta meħtieġa.